Aħna nemmnu illi l-imsieħba soċjali għandhom ikollhom rwol integrali fil-politika tal-pajjiż u għalhekk ridu nisimgħu minn għandhom b'mod sieħ. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fit-tmiem il-laqgħa mal-Kamra tal-Kummerċ fejn flimkien miegħu attendew ix-Shadow Ministers Janice Ketkuti, Graham Bencini, Beppe Fenegadami u Jerome Caruana Cilja. Huma diskutew fost oħrajn it-tarif imposti mill-Istati Uniti bil-kap tal-Partit Nazzjonalista insisti illi l-Gvern għandu jindirezza l-inċertezzi li qed iqumu. Żgur li l-inċertezza fejn jidħlu t-tariffi hija xi ħaġa li qed tinkwieta il-numru ta' negozji u żgur li huwa importanti li l-Gvern jibqa' jsegwi mill-qrib u li anke jserraħ ras dawk illi jistgħu jiġu milquta jew direttament jew indirettament. Brabta mal-Viżjoni 2050 imħabbra ftit tal-jiem ilu l-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li dak li hemm fuq il-karta issa jrid jiġi attwat mill-Gvern u l-amministrazzjonijiet li se jkunu timexxu dan il-pajjiż fil-25 sena li ġejjin. Importanti li dak li jiġi deċiż fil-livell ta' Gvern isir mhux biss b'direzzjoni għal dik il-viżjoni imma li ma jagħmel xejn li mbagħad tkun kontra jew tmur kontra għal dik il-viżjoni. Bħala Partit Nazzjonalista aħna mhux biss għandna il-pjan ekonomiku ta' eċċellenza illi fil-fatt Viżjoni 2050 taqbel ħafna ma' dak li qegħdin ngħidu aħna imma wkoll irridu nkomplu nimplementaw miżuri biex il-ħaddiem Malti imma wkoll min jinvesti f'pajjiżna ikunu tnejn qegħdin jimxu id fit għal mudell ekonomiku ta' kwalità illi jagħti mhux biss l-ħaddiem immanka min jinvesti ħajja ta' kwalità. Bernard Gregg sostna li d-diskussjoni mal-Kamra tal-Kummerċ u mal-qbija tal-imsieħba soċjali għaddejja kontinwament, hekk kif hu flimkien mad-deputati nazzjonalista jemmnu li huma parti integrali ma' dak li huwa għaddej madwar il-pajjiż. Intant Manet News tkellem il-President tal-Kamra tal-Kummerċ William Spiteri Bailey illi brabta mal-Viżjoni 2050 insista dwar l-importanza li kulħadd jaħdem jitfit ta' titjib tan-nazzjon għaliex jekk dan ma jseħħx ikollna l-problemi. Importanti illi tiġi attwata u jkun hemm KPIs li vera ħajmexxuna għal dak il-lan, però wkoll importanti li l-stakeholders kollha, gvern, oppożizzjoni, nis fil-kummerċ u l-organizzazzjoni tal-kummerċ u l-organizzazzjoni oħrajn jaħdmu flimkien biex din issir realtà. Finalment, brabta ma' tariffi imposti mill-President Amerikan Donald Trump, Spiteri Bailey spjega li preżentament hemm sitwazzjoni ta' inċertezza. Ir-realtà meta tħares il-business dirett, il-trade dirett li jsir mal-Amerika, mhux se tiġi affettwata daqshekk jidher għaliex nesportaw daqskemm nimportaw, ġifieri globalment mhux se jkun hemm daqshekk effett. Però aħna nesportaw ħafna lejn l-Ewropa, l-Ewropa tesporta lejn l-Amerika, allura nesportaw tip ta' components, tip affarijiet li jidħlu f'oġġetti f'affarijiet oħrajn li l-Ewropa mbagħad tesporta, u hemmhekk jista' jkollna effett pjuttost kbir. Kemmu dak l-effett għadna ma nafux u għaddu naraw anke skont x'effettivament jiġri. Francesco Catania, Net News.